Min mezz ta' trasport tassew konvenjenti l-scooters inbidlu f'simbolu ta' abbuż fejn sfortunatament ħafna jtaħallu dawn l-scooters mitluqin bla doċ kif ġiġi mingħajr ebda infurzar. Fej ħalluhom perikolużi għax ħallu qudiem garaxxijiet u ħalluhom fejn jsibu kif ġiġi u m'hawnx kontroll. Ma jagħtux każ in-nies fuq il-bankini, speċjalment it-tfal. Application should provide them the proper knowledge like where to park and where to get the scooter. It should be there. Jekk wieħed idur dawra ma' żoni ta' Puġibba, San Pawl il-Baħar, San Ġiljan, il-Gżira ta' Sliema u Witilajn tispikka sitwazzjoni problematika f'ħafna żoni pedonali u bankini li saru perikolużi sabiex timxi fuqhom. Dan apparti s-sewqan bla doċċ b'veloċità eċċessiva. Taħseb li għandha ssir konsultazzjoni sabiex jitjieb l-użu tal-scooters? Da żgur li għandu jsir. Għandu jsir konsultazzjoni ħafna. Dejjem tajba jixini fuq xi tkun fuq dal-scooters ħafna. Minkejja din il-kritika ħafna jemnu li l-scooters huma mezz ta' trasport importanti u tassew pożittiv meta jintuża skont il-liġi u kien propju għalhekk li din il-ġimgħa l-Partit Nazzjonalista ħabbar illi se jniedi proċess ta' konsultazzjoni dwar l-użu ta' l-e-scooters. Il-Partit Nazzjonalista qed jinsisti li huwa tajjeb li jinstabu mezzi alternattivi ta' trasport, partikolarment dawk li ma jniġsux bħal l-e-scooters. U fil-waqt li dawn il-mezzi għandhom ikunu affordabbli u jintlaħqu minn kulħadd, iridu jkunu regolati b'mod li s-sigurtà tkun garantita għal min jużhom u anke għal min ikun qiegħed isuq fit-triq jew juża l-bankini. Dan fil-waqt li ma jinħoloq l-ebda inkonvenjent b'mod partikolari għal persuni b'diżabilità, anzjani jew koppji bit-tfal. Il-Partit Nazzjonalista qed jgħid li l-Gvern għandu jniedi minnu fih kampanja edukattiva fil-waqt li għandu jissaħħaħ immedjatament l-infurzar tal-liġi u jkunu introdotti regoli ġodda mingħajr aktar dewmien.